Insellmilkom, matul il-lejl li għadda wara negozjati intensivi fi Brussell, ġew fi tmiemhom id-diskussjonijiet dwar il-budget tal-Unjoni Ewropea għas-7 snin li ġejjin, kif ukoll dawk id-diskussjonijiet dwar l-istrument ta' irkupru. In-negozjati matul dawn l-aħħar Kunsill Speċjali damu għaddejjin 5 ijiem u 5 ijiem ta' negozjati verament intensivi fejn letteralment għajna għaddejjin 24 siegħa kuljum. Dawn in-negozjati waslu biex il-Gvern kiseb allokazzjoni ta' fondi għal Malta u l-Għawdex li hija l-akbar waħda li qatt kellna. Allokazzjoni li taqbeż sew iż-2 biljun euro. Bl-ammont ta' fondi għal Gżejjer Maltin ilaħħaq is-somma ta' 2,250 miljun euro. Din is-somma ifisser allura li hija id-doppju tal-allokazzjoni li kellha Malta għas-snin 2014-2020. Jiġifieri dik is-somma li kienet ġiet negozjata fi frar tal-2013. Ifisser għalhekk illi ġibna iżjed minn biljun euro minn dak li kien ġie negozjat fi frar tal-2013. Fil-fatt din is-somma illi rnexxielna ninnegozjaw f'isem pajjiżna tinqasam fi tnejn. 1,923 miljun fil-budget tradizzjonali dak magħruf bħala l-Multi-Annual Financial Framework. Din is-somma waħedha, jiġifieri jekk inħallu l-parti barra tal-fond ta' rkupru wara l-COVID, tiġi madwar 800 miljun euro iżjed minn dak li kien ġie negozjat fi frar tal-2013. Barra minn dan il-fondi, Malta kisbet ukoll 327 miljun fil-fond ta' reżiljenza u rkupru. U f'din il-parti ħankun ċar li qed inħallu l-parti li se nitkellem dwar aktar il qudiem li rnexxielna nġibu wkoll bħala self. Mela l-parti li ġibna bħala self dik mhux qed ninkludiha f'din is-somma. Dan is-suċċess ksibnieh billi għamilna argumenti sodi, billi konna konvinċenti, billi madwar il-mejda tan-negozjati tlaqna mill-ewwel mill-punt ta' tluq li ridna nkunu katalisti bħala pajjiż biex inwasslu li jkun hemm ftehim madwar is-27 stat membru bejn is-27 stat membru, però konna ċari li dak li huwa tagħna, dak li hemm minna li kien bid-dritt tagħna, konna lesti li niġġieldu għalih kif fil-fatt għamilna, bil-persważjoni u bil-konvinzjoni. Dan is-suċċess ksibnieh billi għamilna dawn l-argumenti sodi bi strateġija u billi ma qtajniex qalbna. Ġibna mhux biss allokazzjoni speċjali waħda għal pajjiżna, iżda 6. U l-parti kbira tagħhom fl-aktar qasam kruċjali għal pajjiżna, dak tal-koeżjoni. Dan il-pakkett jassumi sinifikati kbar meta wieħed iqis li l-Unjoni Ewropea tilfet it-tieni l-akbar kontributur tiegħu, jiġifieri ir-Renju Unit. Dan il-fatt waħdu se jwassal biex fil-budget Ewropew ikun hemm 75 biljun euro anqas. Dan biex ikompli wieħed juri kemm is-suċċess li ksibna l-pajjiżna jassumi dimensjoni ikbar. Iżjed minn hekk iżda infakkar illi pajjiżna għamel avvanzi kbar fil-prodott gross domestiku tiegħu u kellu rati ta' tkabbir li mhux biss jaqbżu sew il-medja Ewropea, iżda huma fost l-akbar fl-Unjoni Ewropea. Jiġifieri dawn kienu kriterji suċċess ta' pajjiżna illi naturalment aħna nifirħu bihom, però meta tiġi biex tinnegozja dwar il-budget li l-pajjiż irid jieħu mill-Multi-Annual Financial Framework, dawk huma kriterji illi jaħdmu kontra tiegħek. Aħna għamilniha ċara mill-ewwel li ma konniex lesti li nħallu s-suċċess ta' pajjiżna jippenalizzana. Barra minn hekk ukoll pajjiżna kellu wkoll fost l-aktar rata ta' qgħad baxxa għal dawn l-aħħar snin. Għalhekk b'dan il-pakkett straordinarju li rnexxielna ninnegozjaw, meta wieħed iqis l-ammont ta' fondi allokati, il-bilanċ li jibqalna f'idejna baqa' wieħed pożittiv sew. Anka meta wieħed jeskludi l-istrument ta' rkupru. Dan huwa l-pakkett li jien nikkunsidra bħala ġust u xieraq għal pajjiżna.
pakkett li se jtina l-fondi biex inkomplu niġġeddu bħala pajjiż u bħala gvern. Fondi li permezz tagħhom se nkunu nistgħu inkomplu insaħħu l-investimenti fi proġetti kapitali f'pajjiżna, speċjalment permezz tal-fondi ta' koeżjoni. Se nkunu nistgħu wkoll inkomplu ninvestu fil-politika tal-agrikoltura f'pajjiżna, speċjalment fl-iżvilupp rurali. Għal dawn, Malta ġiet allokata somma sabiħa ta' 1,125 miljun euro. Minn dawn il-fondi li ammontaw għal madwar 60% tal-budget tal-Unjoni Ewropea, Malta irnexxiela tieħu sostanzjalment aktar milli proponiet il-Kummissjoni li kellna nieħdu fis-sena 2018. U dan huwa suċċess ieħor li nixtieq nirrimarka dwar fejn konna fl-2018 u fejn spiċċajna fis-sigħat bikrin ta' dalgħodu fl-ammont li ġie allokat lil pajjiżna. Dak iż-żmien fl-2018 fil-fatt, skont il-proposta tal-Kummissjoni, suppost ħadna biss is-somma ta' 793 miljun euro. L-ammont li ksibna din il-ġimgħa għal dawn iż-żewġ oqsma importanti għal pajjiżna huwa ta' 1,125 miljun euro, kif għadni kif spjegajt. Aktar minn 330 miljun euro iżjed minn dak oriġinarjament allokat għalina mill-Kummissjoni f'Mejju tal-2018. Barra minn dawn il-fondi, ksibna fondi oħra li bihom se ngħinu lis-settur tas-sajd u lis-settur tal-akwakultura, ħankomplu nħeġġu l-istudenti, iż-żgħażagħ u r-riċerkaturi tagħna biex ikollhom iżjed opportunitajiet li jieħdu edukazzjoni u taħriġ kemm f'Malta u anke lil minn xtutna. Se nżidu n-nefqa fi programmi ambjentali kif ukoll f'inizjattivi biex intejbu il-livell ta' għajxin tagħna permezz ta' proġetti li jgħinuna nilħqu il-miri tagħna tat-tibdil fil-klima. Se nagħtu aktar għajnuniet soċjali permezz tal-Fond Soċjali Ewropew. Se nżidu l-infiq f'investimenti diġitali u innovattivi. Se nkunu nistgħu ninvestu iżjed fis-sigurtà ta' pajjiżna. Se nkomplu nirrealizzaw il-potenzjal ta' Għawdex. U meta wieħed iqis dan kollu nkomplu nifhmu kemm kien importanti dan il-budget illi rnexxielna ninnegozjaw għal pajjiżna. Rigward Għawdex nixtieq nagħmel parentesi żgħira. Dan il-gvern dejjem emmen fil-potenzjal kbir li għandu Għawdex. Allura d-deċiżjoni politika tagħna hi li se nirriservaw mill-anqas 10% tal-allokazzjoni mill-fondi ta' koeżjoni u l-fondi tal-agrikoltura għall-Gżira ta' Għawdex. L-impenn tagħna hu li jkun hemm ammont ta' fondi akbar minn dak attwali li jmur lejn investimenti f'Għawdex. Ma dawn il-fondi li għadni kif semmejt ġie negozjat ukoll l-istrument ta' irkupru. Dan l-istrument ġie negozjat flimkien mal-budget tradizzjonali dak li semmejta qabel bħala l-Multi Annual Financial Framework. Minħabba l-impatt soċjo-ekonomiku li ħallit warajha il-pandemija globali ta' COVID-19. Dan kien strument ad hoc, jiġifieri strument maħluq għall-ewwel darba, strument maħluq għalih innifsu, minħabba ċirkostanzi mhux normali li sibna ruħna fihom u biex nassiguraw li l-ekonomija tal-Unjoni Ewropea tirkupra u ssir aktar b'saħħitha biex nevitaw kriżi ekonomika. Dan l-istrument se jinqasam fi tnejn. Fondi f'forma totjiet lill-membri stati fosthom lil Malta, forma ta' fondi diretti jiġifieri fotjiet Malta se tieħu s-somma ta' 327 miljun euro. Mhux self dan imma fotjiet. Il-biċċa l-oħra, il-parti l-oħra ta' dan il-fond hi fil-forma ta' self. U Malta tkun tista' tibbenefika wkoll minn dan is-self jekk jidrilna li jkun opportun illi nagħmlu hekk. Dawn l-ammonti ta' self li nistgħu nieħdu mhux qed ninkluduhom fit-total kif diġà semmejt. Sa issa il-Gvern għadu qiegħed jesplora jekk hemmx għalfejn jiġi użat dan is-self li ġie allokat lilna, jekk se ninkludu dan is-self, dalgħodu rajt kummenti li fis-somma illi semmejna li ġibna konna din ninkludu dan is-self, mhux minnu jekk se ninkludu il-parti fl-RRF illi ġiet mogħtija lilna bħala self, il-pakkett totali li nkunu nistgħu nitkellmu dwaru jkun ta' madwar 3 biljun euro.
Mela dik is-somma li ħabbarna aktar kmieni dalgħodu teskludi minna il-parti li ngħatajna bħala self u titkellem biss dwar l-allokazzjonijiet illi tajna. Permezz ta' dawn il-fondi, il-Gvern se jkun jista' jkompli jinvesti aktar fl-ekonomija ta' pajjiżna. Investimenti fil-qasam diġitali, fit-tħaddir tal-ekonomija, kif ukoll biex it-tkabbir ikun wieħed aktar sostenibbli. Qabel nagħlaq nixtieq nagħmel aċċenn dwar is-saltna ta' dritt. Diġà semmejt li r-riformi li qed jimbotta dan il-Gvern f'dan il-qasam biex tissaħħaħ l-indipendenza tal-ġudikatura, l-infurzar u s-saltna ta' dritt kienu importanti ferm f'dawn in-negozjati. Għaliex? Għaliex is-saltna ta' dritt insertat kienet, ma ngħidx insertat, konna nafu li kienet se tkun u għalhekk komplejna nsaħħu il-ħidma tagħna f'dan il-qasam, kienet waħda mill-kriterji li permezz tagħhom kellhom jiġu aġġudikati l-allokazzjonijiet li jingħataw lill-istati membri individwali. Għalhekk din il-kwistjoni kienet importanti ferm f'dawn in-negozjati. U meta fl-isfond tal-istess negozjati kien hemm diskussjonijiet jaħarqu ferm dwar kundizzjonijiet marbuta mas-saltna ta' dritt biex l-istati membri ikollhom aċċess għal fondi Ewropej, jiġifieri l-saltna ta' dritt tkun prekondizzjoni li inti tissodisfa biex tkun tista' taċċessa l-parti tal-allokazzjoni li tkun ingħatajt, pajjiżna kien minn ta' quddiem nett biex imbotta dawn l-idejat. Din hija xi ħaġa li verament kburi biha. Mhux talli ma bżajniex illi s-saltna ta' dritt tkun wieħed mill-kriterji li permezz tagħhom jiġu allokati l-fondi, talli konna fuq quddiem nett li għadna iva s-saltna ta' dritt għandha tkun kriterju ewlieni li permezz tiegħu jiġi ġudikat jekk il-pajjiż ikunx intitolat għal fondi jew le. U hawn permezz ta' deċiżjonijiet li ħadna riċentement, deċiżjonijiet kuraġġjużi, ambizzjużi, iżda li kellna viżjoni ċara dwarhom, l-impenn tal-Gvern anka għal dak li huwa dialogu mal-istituzzjonijiet Ewropej dwar dawn ir-riformi u l-mekkaniżmu dwar is-saltna ta' dritt u dak li wettaqna diġà hawnhekk konna konvinċenti ferm. Mhux talli konna konvinċenti, talli l-kollegi kapijiet tiegħi wedu l-appoġġ sħiħ u kontinwu lejn pajjiżna bħalma għamlet il-President tal-Kummissjoni Ewropea fil-jiem li għaddew. Hemm min jgħid li r-reputazzjoni ta' pajjiżna hija ħażina. Ma naqbel xejn. U rejna li kapaċi nikkonvinċu li aħna pajjiż stabbli u ta' suċċess li għandu rrieda li jagħmel riformi kull fejn hemm bżonn. Ir-riżultat li ksibna llum huwa l-aqwa konferma ta' dan. Ninsab sodisfatt immens b'dan il-pakkett li rnexxielna niksbu. Kif diġà qed nemmen li hu pakkett ġust u li jagħmel ġieħ lil pajjiżna. Huwa pożittiv li l-Kunsill Ewropew ta' sinjal ċar tal-impenn tiegħu biex l-ekonomija Ewropea tirkupra mill-aktar fis u nibdew inħarsu l-qudiem. Sodisfatt aktar bl-investiment li sar u li se jkompli jsir f'pajjiżna. Investiment li jirrikonoxxi tmexxija serja u tajba ta' dan il-Gvern. Investiment li jara fil-potenzjal ta' Malta u Għawdex, tal-Maltin u tal-Awċin. L-impenn tiegħi hu li issa dan l-investiment jissarraf fi proġetti konkreti biex il-Maltin u l-Awċin igawdu minn din l-allokazzjoni li rnexxielna ninnegozjaw. Qabel nagħlaq nixtieq nieħu din l-opportunità biex nirringrazzja lit-tim mill-aktar kompetenti illi kelli miegħi f'dawn l-aħħar ġranet u li matul dawn l-aħħar xhur ħadmu bis-sod biex bil-ħidma tagħhom flimkien stajna niksbu dan is-suċċess għal pajjiżna. Nirringrazzja b'mod partikolari lil Marlene Bonnici, lil Daniel Azzopardi, il-predeċessur tagħha, lil Glenn illi issa se jkun qed jagħmel preżentazzjoni qasira tiegħu wkoll. Ikun aħjar illi ma nsemmix għaliex kien hemm nukleu ta' nies li verament ħadmu u werew kemm iħobbu lil pajjiż, kemm għandhom lil pajjiżna għal qalbhom verament stajt nara f'dal 5 ijiem b'mod partikolari stajt nara l-imħabba li bija ħadmu għal pajjiżna dedikazzjoni nirringrazzjahom minn qalbi. Il-viżjoni tagħna tibqa' dik ta' kwalità ta' ħajja aħjar għan-nies tagħna. B'investiment sod prinċipalment fin-nies u fit-tfal tagħna u l-ġenerazzjonijiet tal-futur. Ejja nħarsu l-qudiem lejn Malta isbaħ, lejn Għawdex isbaħ sabiex għada ikun aqwa millum
u pitada ikun aqwa minn għada. Glenn, se nħalli fidejk issa sabiex tispjega l-parti teknika tan-negozjati u tal-konklużjonijiet li wasalna lihom. Il-lejla tajba lil kulħadd, grazzi Prim Ministru. Kif qed tajjeb inti Prim Ministru, dawn in-negozjati intensivi waslu biex pajjiżna kiseb pakkett ta' aktar minn 2 biljun euro fondi mill-Unjoni Ewropea. Madwar 1,900 miljun euro ġew allokati fil-budget tradizzjonali tal-Unjoni. 327 miljun euro ieħor ġew allokati fil-fond ta' rkupru. It-total ta' dan iwassal għas-somma ta' aktar minn 2 biljun euro. Dan l-ammont kif qed tajjeb inti ma jinkludix fih is-self. Per dawn in-negozjati ilhom għaddejjin għal madwar sentejn. Bdew f'Mejju tal-2018 meta l-Kummissjoni Ewropea ħarġet l-ewwel proposti leġislattivi tagħha. Sussegwentament kien hemm 2 laqgħat tal-Kunsill Ewropew li trattaw din it-tema. Bl-aktar wieħed riċenti jkun dak ta' frar tal-2020 qabel dan. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-mod kif permezz ta' diskussjonijiet li kellu l-Gvern u l-Prim Ministru stess mal-President tal-Kunsill Ewropew. L-allokazzjoni li kellha Malta fil-qasam tal-agrikoltura u l-fondi tal-koeżjoni kibret matul dawn l-aħħar xhur. Hawnhekk nixtieq nagħmel aċċenn għal bilanċ tal-fondi bejn dak li aħna nħallsu u dak li aħna nirċievu. Meta wieħed iħares lejn il-bilanċ kif kien meta jara l-figuri fi frar li għadda u dak li għandna llum, dan il-bilanċ żdied mill-figura ta' 113 miljun euro għal figura ta' aktar minn biljun euro. Wara li intemm il-Kunsill Ewropew ta' frar li għadda, il-kontinent Ewropew flimkien mal-pandemija tad-dinja, flimkien mal-bqija tad-dinja, intlaqat minn pandemija globali. U da wassal biex il-Kummissjoni għamlet proposta riveduta li fija ppreżentat ukoll fond ta' rkupru, flimkien mal-budget tradizzjonali tagħha għas-7 snin li ġejjin. Dan il-fond ta' rkupru ilaħħaq is-somma ta' 750 biljun euro li parti sostanzjali minnhom ħatinata f'self lill-Istati Membri, qed nitkellmu figura ta' 390 biljun euro u l-bqija f'forma ta' għotjiet. 310 biljuni minnhom jingħataw f'għotjiet diretti lill-Istati Membri u l-bqija jiżdiedu man-nefqiet fil-budget tradizzjonali tal-Unjoni. F'dan l-istrument il-ġdid ħajkun iffinanzjat permezz ta' self li ħatieħu il-Kummissjoni Ewropea. Matul dawn l-aħħar jiem, anke wara numru ta' laqgħat bilaterali li għamel il-President tal-Kunsill Ewropew, tlaqqa summit speċjali tal-mexxejja. Fih il-President tal-Kunsill Ewropew ippreżenta setta konklużjonijiet li fihom elenka in-nefqiet tal-Unjoni Ewropea fejn ser ikunu qed imorru. Magħhom ippreżenta wkoll mod ġdid dwar kif għandhom jintefqu il-fondi fl-istrument ta' rkupru. U hawnhekk il-President ippropona mekkaniżmu li alloka biss 70% tal-fondi immarkati għall-lotjiet, bi 30% l-oħra jqassamhom fl-2022. Din kienet waħda mill-proposti li l-iktar anqlet diskussjoni bejn il-mexxejja. Din u l-proposta dwar il-governanza tal-infiq fl-istrument tal-rkupru. Meta qed nitkellmu dwar governanza, kien hemm konfront bejn żewġ blokki ta' stati membri, l-istati membri li riedu li l-Kunsill u l-istati membri nfushom ikollhom aktar vuċi li torbot fil-mod kif jintefqu dawn il-flus, kien hemm min ried li forsi il-mod kif jintefqu jkun aktar fidejn l-istituzzjonijiet Ewropej. Ovvjament din waslet għal
diskussjonijiet imqanqla mhux ħażin. Minn hemmhekk imbagħad wara ħafna diskussjonijiet wasalna l-żblokk li ta' is-seta lill-Istati Membri li jkollhom vuċi fil-mod kif jintefqu daw il-fondi imma jħalli jilħaq bilanċ mar-rwol għall-istituzzjonijiet. F'dak li għandu x'jaqsam ma' Malta, waħda mill-punti prinċipali li permezz tagħhom irnexxielna nżidu l-allokazzjoni ta' Malta kienu l-allokazzjonijiet speċjali, fejn il-Gvern permezz ta' argumenti kalkulati u permezz ta' pjanijiet irnexxielu jikkonvinċi lill-President tal-Kunsill dwar il-bżonn ta' allokazzjonijiet speċjali minħabba ċirkustanzi speċjali li qed jaffaċċja pajjiżna. Pajjiżna bħala stat membru gżira li m'għandux frontieri fuq l-art ma' membri stati oħra tal-Unjoni Ewropea u li għandu vulnerabbiltajiet minħabba il-ġeografija tiegħu. Fost dawn is-allokazzjonijiet kien hemm madwar 200 miljun euro żejda li ġew allokati lil pajjiżna fil-fondi ta' koeżjoni, 50 miljun euro li ġew allokati lil pajjiżna għal dak li għandu x'jaqsam mal-agrikoltura u l-iżvilupp ta' żoni rurali u allokazzjonijiet speċjali biex ikunu jistgħu jgħinu lil pajjiżna iżid innefqa f'dak li għandu x'jaqsam mas-sigurtà u l-kontroll tal-frontieri. Kif semma l-Prim Ministru, dan wassal biex pajjiżna jikseb is-somma ta' aktar minn biljun euro fil-fondi tal-politika, tal-koeżjoni u tal-agrikoltura, bil-somma tal-agrikoltura tilħaq kważi 200 miljun euro. Biex inkun preċiż, 194 miljun euro li jfisser 56 miljun euro aktar jew 40% aktar minn dak li kiseb pajjiżna fil-perjodu 2014-2020. Ma' dawn wieħed irid iżid it-327 miljun euro li kiseb pajjiżna fil-fond ta' rkupru. Xtaqt nagħmel ukoll parentesi żgħira biex nikkonkludi dwar il-kontribuzzjoni ta' pajjiżna. Anke peress li rajt xi rimarki fil-medja li xtaqt nindirizza mill-ewwel. Il-mod kif jaħdem il-budget tal-Unjoni Ewropea huwa tali li dak li l-Unjoni Ewropea tonfoq huwa dak li l-Unjoni Ewropea tiġbor mill-Istati Membri. Is-sorsi ta' dħul tal-Unjoni Ewropea prinċipalment huma tlieta. Huma id-dħul mid-dwana, id-dħul mit-taxxa fuq il-valur miżjud, il-value added tax, u l-bilanċ li jifdal kontribuzzjonijiet tal-Istati Membri skont il-prodott gross nazzjonali tagħhom meta kumparat ma' dak tal-Unjoni Ewropea. Aktar ma jikber il-prodott gross nazzjonali ta' pajjiż bħala proporzjoni ma' dak tal-Unjoni Ewropea, aktar tiżdied il-kontribuzzjoni ta' dak il-pajjiż. U għaliex qed ngħid dan? Dan huwa mekkaniżmu li ma jiġix negozjat f'dawn id-diskussjonijiet, f'dawn in-negozjati. Huwa mekkaniżmu awtomatiku li ma kienx suġġett ta' negozjati. Il-konsegwenza ta' dan huwa, jew iktar mill-konsegwenza, riżultat huwa li l-kontribuzzjoni tal-pajjiż tiddependi fuq il-performance ekonomika tiegħu. Jiġifieri, aktar ma pajjiż jara tkabbir, aktar il-kontribuzzjoni tiegħu tiżdied. Fil-fatt jekk wieħed iħares lejn il-kontribuzzjoni ta' pajjiżna kif kienet proġettata fl-2013 u dik li effettivament il-pajjiżna ħallas f'dan il-perjodu hija waħda ikbar b'somma ta' madwar 250 miljun. U għaliex? Għax fil-waqt li l-ekonomija tal-Unjoni Ewropea kienet qed tikber brata ta' madwar 2% fis-sena, l-ekonomija ta' pajjiżna kienet qed tikber brati ferm ogħla. Għal perjodu li jmiss dan ħajwassal biex il-kontribuzzjoni tagħna tkun waħda li tkun xi ftit jew akbar. Però dan huwa riżultat tal-performance ekonomika tal-pajjiż u mhux xi ħaġa li kienet diskussa jew negozjata fl-isfond ta' dawn in-negozjati. Min-naħa tiegħi. Prim Ministru,
Beppe Gallia minn newsbook.com.mt. L-ewwel mistoqsija li għandi dwar taxxa fiskali. Nitolbok tiċċara jekk għax kienet fuq id-diskussjoni f'dan is-summit jew summit oħra dwar l-MFF tas-7 snin li ġejjin u jekk kienux fil-pjan ta' ħidma tal-mexxejja tal-istituzzjonijiet Ewropej fosthom tal-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen. Se jwieġibha Glenn din id-domanda? Mela. Naħseb tajjeb li nitkellmu dwar il-fatti. Fil-konklużjonijiet hemm punt li huwa fatwali. It-trattati tal-Unjoni Ewropea jagħtu l-prerogattiva lill-istituzzjonijiet Ewropej, prinċipalment il-Kummissjoni Ewropea, li tagħmel proposti dwar proposti leġislattivi. Liema proposti leġislattivi jiġu deċiżi skont il-bażi legali li joħroġ mill-istess trattati. Ġifieri il-metodu kif wieħed jiddeċiedi dwar proposti bħal dawn huwa stabbilit fit-trattat ukoll. Foqsma bħal l-armonizzazzjoni fiskali teżisti l-unanimità. U dan mhuwiex xi ħaġa li hija suġġett għal negozjati. Il-konklużjonijiet ta' dan il-Kunsell Ewropew ma jgħidu fl-ebda mod jew fl-ebda ħin li ħajkun hemm armonizzazzjoni fiskali. Li xtaqt naċċenna wkoll dwar dan il-punt huwa li pajjiżna bħala Stat Membru tal-Unjoni Ewropea għandu ċertu drittijiet ħajibqa' jiddiskuti mal-kollegi fil-Kunsill Ewropew u fil-Kunsill tal-Ministri b'mod kostruttiv, però ma jfissirx li l-pożizzjoni tagħna ħadd tkun tinbidel jew il-pożizzjoni tagħna f'dan is-sens hija waħda ċara, pajjiżna dejjem wassal dan il-messaġġ u dan l-argument dwar l-impatt armonizzazzjoni fiskali fuq ekonomiji periferali prinċipalment ħajbqa' jiġi sostnut mill-Gvern. Ħanżid linja waħda ħankunu ċari ħafna dwar dan il-punt għaliex rajtu jdur dan l-argument pajjiżna la negozja u la qabel dwar xi taxxa diġitali ġdida. Dan qed niskludih mod kategoriku. Grazzi. Good evening, Claire Caruana, Times of Malta. You mentioned that there were times when you had to insist that Malta would not accept anything less than what it deserved. Does this mean that there were moments where you were fearing that might get less than what we got? Claire, kif spjegajt waqt li konti qed nagħmel il-kummenti tiegħi, il-proposta tal-Kummissjoni kienet dik li kienet fl-2018. Dan huma fatti, numri li ma jista' imerihom ħadd, dak kienu numri li kieku straħna fuq l-argument, u kien ikun argument leġittimu, illi pajjiżna l-istatistika li kellu fl-2013 meta kien ġi negozjat l-MFF dakinhar kien mod. Illum li qed ninnegozjaw fl-2020 l-istatistika ħadmet kompletament kontrina, ġifieri kien ħafna iktar diffiċli biex mhux biss inġibu iżjed, imma biex imqar inġibu dak li kellna fl-2013. Jista' jistraħt fuq dak l-argument u ngħid m'hemmx tagħmel l-istatistika qiegħda kontra tagħna u allura dak hemm li huwa provdut u nistrieħu fuqhom. Aħna maħniex gvern hekk, maħniex gvern li lesti naċċettaw jew nikkuntentaw bil-medjokrità. U għaldaqstant iva tlaqna minn punt tatlu illi n-numri kienu dawk illi kienu, minn hemmhekk bdew it-taħdidiet għamilna riformi li kienu meħtieġa sabiex ikollna platform b'saħħtu minn fejn aħna ninnegozjaw. Jiena kont naf illi jekk se mmorru batteġġament difensiv, jiġifieri fejn il-Kummissjoni jew il-Kunsill jew il-President tal-Kunsill seta' jgħidilna isma' mintom għandkom ferita li kulħadd jaf x'inhi. Is-saltna ta' dritt imma tiġux qudiemna biex titolbuni iżjed fondi. Waħda mill-punti li antiċipajt kienet illi se jqum dan id-dibattitu partikolarment imbagħad fil-kuntest tal-RRF iktar u iktar, u allura ndirizzajna dik id-diffikultà u mhux biss indirizzajna d-diffikultà. Llum kburi ngħid illi ħloqna mudell ta' kif is-saltna ta' dritt verament għandha tkun. Mhux biss għamilna l-minimu biex ngħidu ngħaddu dan it-test, imma ħloqna mudell li wieħed jista' jħares lejh ta' kif isiru l-affarijiet. Għaldaqstant tlaqna minn punt u irnexxielna moment kruċjali fin-negozjati seħħ f'dawn il-5 ijiem. Ġifieri fejn kellna mbagħad meeting mal-President tal-Kunsill, il-meeting finali li kellna fost numru żgħir ta' membri stati oħrajn, fejn hemmhekk il-pożizzjoni tiegħi f'isem pajjiżna kienet waħda li
Fil-plenarja, ġbit l-attenzjoni tal-President li fil-plenarja għamilna argumenti wieħed wara wieħed biex ngħinu lill-President tal-Kunsill jasal fiftehim għaliex jiena kont konvint illi jekk mhux se naslu fiftehim li jolqot lis-27 stat membru, hemmhekk kien se jkun ta' disservizz għall-Unjoni Ewropea għas-swieq finanzjarji fuq kollox għan-nies. U għaldaqstant imbuttajt biex jintlaħaq dak il-ftehim, però għamilta ċara li jekk l-aspettattiva tagħna ta' dawk iż-żidiet kollha li konna din nitolbu ma kienit se tiġi aċċettata, allura kien se jkollna diffikultà biex naslu għal ftehim finali. U kuntent nirrapporta illi l-outcome ta' dik id-diskussjoni kienet li l-President tal-Kunsill laqa it-talbiet kollha illi għamilnilu kollha illi sarulu u għaldaqstant imbagħad konna fuq qudiemnet biex tajna l-appoġġ tagħna biex seta' jintlaħaq il-ftehim finali li lħaqna fil-5:45 dalgħodu u li naturalment kien ifisser nifs qawwi għall-Unjoni Ewropea, nifs qawwi għall-iswieq finanzjarji u d-direzzjoni issajja waħda fejn wieħed iħares il-qudiem. Nigel Mifsuda l-Television Malta. L-għonet xtaqt niċċara l-ammont li Malta qed toħroġ qed tikkontribwixxi għall-Unjoni Ewropea kemm hu bħala Global Sum. U t-tieni mistoqsija fin-negozjati it's a matter of give and take. Aħna kellna nbaxxu rasna għal xi affarijiet biex ksibna dak li ksibna? Ma ngħidx li baxxejna rasna, konna kostruttivi fi dialogu. Fimna fejn il-President tal-Kunsill kellu diffikultajiet għaliex inti tiftakar li kull allokazzjoni li tingħata lil stat membru mhux biss se tolqot lill-istat membru biss imma se toħloq ukoll imbagħad sitwazzjoni fejn is-26 stat membru ieħor jew uħud minnhom se jgħidu la tajt lil Malta. Dak l-ammont aħna nippretendu li jkollna l-istess mod u l-istess allokazzjoni. U għaldaqstant fimna x'kienu r-reservi li kellu l-President tal-Kunsill fosthom waħda mill-punti prinċipali li tkellimna dwarhom semmija Glenn ukoll kienet il-fatt ta' kif il-Recovery Fund kien se jiġi allokat. Il-kriterji kienu se jkunu fuq kemm kellek unemployment għoli bejn l-2015 u l-2019. Iktar ma jkollok unemployment għoli iktar tieħu. Aħna rraġunajn hemmhekk ma hux sew li niġu penalizzati għaliex konna bilgħaqal u żammejna l-qatt tagħna illi kien wieħed baxx. Kriterju ieħor li fuqu kien se jiġi allokat l-RFF, il-Recovery Fund, kien kemm jirnexxielek tirkupra malajr. Iktar ma ddum biex tirkupra ekonomikament wara l-COVID, iktar tieħu. U id-bassir tal-Kummissjoni kien illi Malta hija l-aktar pajjiż li se tirkupra malajr fl-2021. Dak huwa tbassir tal-Kummissjoni li diġà ġie mħabbar. U hemmhekk aħna għadna wkoll. Hemmhekk se nerġgħu niġu penalizzati aħna talli se nkunu fuq qudiemnet biex nirkupraw. Kien hemm dawn id-diffikultajiet, fimna wkoll il-riservi tal-President tal-Kunsill li jibdel il-kriterji mbagħad konna bilgħaqal biżżejjed, konna strateġiċi biżżejjed illi l-President ressaqnilu l-qudiem soluzzjonijiet dwar kif wieħed seta' idur madwar dik id-diffikultà fil-waqt illi ġibna u nerġa' ntennieh dan il-punt, it-talba addizzjonali li għamilna f'dan il-weekend ġibniha kollha, ġibna l-ammont kollu addizzjonali illi tlabna għalih għaliex hemm minna li jkun fl-interess ta' pajjiżna li jkollna dan l-ammont, però fuq kollox u hawnhekk nirringrazzja b'mod personali lill-President tal-Kunsill Ewropej Charles Michel tal-mod kif iħares lejn pajjiżna. Dan il-pakkett li wasalna lih f'dawn l-aħħar 5 tim ma kienx ikun possibbli kieku ma bnejniex din ir-relazzjoni eċċellenti f'dawn l-aħħar xhur mal-President tal-Kunsill Ewropew. Fehem mill-ewwel u dan kien ċar mal-ewwel jiem bażikament Charles Michel u jiena ħadna l-ħatra tagħna viċin ħafna ta' xulxin u mill-ewwel inkontru li kellna fimna illi kien hemm sens ta' rispett u ġenwinità bejnietna. U dan hemm ħafna fit-taħdidiet li kien hemm fosthom f'dik id-diskussjoni finali li għamilt taċċenna liha fehem il-pożizzjoni ta' pajjiżna li kienet waħda ġenwina u l-istess aħna fimna kemm kien ġenwin fil-mod kif beda jmexxi n-negozjati u bekk irnexxilna naslu għal dan il-ftehim. It-tieni domanda fakkarni. Dwar is-somma globali kemm kienet dak li aħna qed nikkontribwixxu. Sewwa, dak li huwa mbassar li se nikkontribwixxu. Dwar din id-domanda se jwieġeb Glenn, però nixtieq iwieġeb b'mod dwar il-prinċipju. Dak li ġie mbassar fl-2013 li aħna ħan ikkontribwixxu lejn l-Unjoni Ewropea fil-fatt ġie maqbus sostanzjalment minħabba tkabbir ekonomiku illi kellna f'pajjiżna. Iżda l-ammont li rnexxilna nġibu dak ta' 2.25 billion dak huwa tagħna u ma jinbidel xejn
lanqas jekk l-ekonomija tagħna tkompli tikber u lanqas jekk tiġkien. Ġifieri dak huwa is-somma li aħna rnexxielna inġibu dik tibqa' waħda fissa. Dwar dak li aħna rridu nikkontribwixxu. L-eħfef mod kif wieħed inaqqas minn dak li għandu jikkontribwixxi huwa billi jħalli l-ekonomija tal-pajjiż tmur lura. Jiġifieri faċli biex wieħed inaqqas dak li għandu jħallas lejn l-Unjoni Ewropea, jħalli l-ekonomija tmur lura u b'mod awtomatiku hemm dak il-mekkaniżmu li semma Glenn, b'mod awtomatiku il-kontribut tagħna lejn l-Unjoni Ewropea jorqos. Dak mhuwiex li qegħdin inħarsu għalih aħna għandna din is-somma ta' 2.25 billion illi se nħaddmuha kemm nifilħu fi proġetti kapitali, fi proġetti ta' investiment, proġetti illi qatt iridu nkomplu niddiskutu dwarhom, iż-żmien huwa kontrina jaħa naħdmu ħalli naqtfu u nimxu l qudiem. U iva, mill-ġid li niġġeneraw nagħtu kontribut lejn l-Unjoni Ewropea, il-viżjoni tagħna bħala gvern inkomplu nkabru l-ekonomija tagħna, nkomplu nkabru l-ġid u dan huwa l-mod kif wieħed iħares il-qudiem. Glenn fuq il-parti teknika tal-ammont. Nista' nkun qasir ħafna. Il-projections tagħna dwar il-kontribuzzjonijiet ta' pajjiżna huma pubbliċi u qegħdin fl-istqarrija li ħarġet iktar minn illum. Ilaħqu s-somma ta' ftit aktar minn biljun euro u kif qal il-Prim Ministru jiena ninkwieta dak il-valur baqa' kostanti matul in-negozjati, jiena ninkwieta jekk dak is-somma tkun inqas għax tkun ifisser li pajjiżna qiegħed f'riċezzjoni. Tim Diakonola fil-Malta, Prim Ministru, qed nitkellmu fuq fond tal-kupru mill-effetti ekonomiċi tal-COVID, però għadna ma nafux jekk se jkun hawn tieni mewġa tal-virus jew le u l-impatt tiegħu se jkun. Diġà xi pajjiżi bħal Franza u r-Renju Unit li qalu fil-pubbliku qed jeskludu li jagħmlu lockdown ieħor fil-każ li jiġi tieni mewġa ħabba l-effetti ekonomiċi li kellu. Int teskludi li se jerġa' jkollna dawn restrizzjonijiet, ma kellix lockdown, però kellha ħafna restrizzjonijiet li kellna fil-bidu tas-sena. U t-tieni mistoqsija il-ġimgħa li għaddiet fil-qorti ħareġ li kien hawn recording ta' Melvin Toma li allegatament qed jimplika b'xi mod jew ieħor l-eks kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar u ma setgħux isibu fil-laptop tal-qorti. Il-prosekuzzjoni ma kienx taf u kien ħafna drama hemmhekk. Int ħadd xi azzjoni f'dan ir-rigward u għandek fiduċja fl-Attorney General u l-Pulizija li qed imexxu l-prosekuzzjoni. Grazzi Tim. Dwar kwistjoni ta' jekk din inħarsu li nagħmlu restrizzjonijiet. Ma nħobbx nitkellem fl-ipotetiku li nista' ngħid b'mod fatwali huwa li iva hemm pajjiżi oħrajn li kellhom żieda fin-numru ta' każijiet u kellhom jieħdu miżuri, f'pajjiżna kellna sitwazzjoni bil-kontra. Nħarsu lejn l-R-factor, nħarsu lejn numru ta' każijiet pożittivi li għandna f'pajjiżna toddhom fuq id. Waħda dan huwa s-suċċess ta' pajjiżna. Jiena kommess li nkompli nibni fuq is-suċċess ta' pajjiżna u ma nħarisx lejn jekk xi darba jista' jkollna dlam nerġgħu. Li nista' ngħid huwa li fil-mument meta kellna dlam konna kompetenti biżżejjed li ħadna dawk il-miżuri li dakinhar kienu meħtieġa bla ma kellna l-vantaġġ li konna nafu x'kellu jsir biex tikkontjeni il-pandemija u fil-waqt li tagħmel l-inqas ħsara possibbli lill-ekonomija tagħna, lin-negozji tagħna. Kienet l-ewwel darba u allura ħadna forsi miżuri li bil-benefiċċju tal-hindsight tista' tgħid illi kienu aggressivi iżejjed. Din hija xi ħaġa li diskutejta mal-mexxejja Ewropej dan il-weekend u kulħadd kellu bażikament l-istess konklużjoni ma konniex nafu x'ġej fuqna u allura wieħed ħa dawk il-miżuri li kienu meħtieġ anke jekk aggressivi iżejjed fil-kuntest. Naraw l-sitwazzjoni kif tiżvolġi jiena għandi fiduċja qawwija li l-awtoritajiet tas-saħħa tagħna se jibqgħu jżommu s-sitwazzjoni kif inhi waħda tajba immens fil-waqt li f'pajjiżi oħra hemm il-pandemija li għadha għaddejja f'pajjiżna għandna sitwazzjoni ta' normalità fl-istess waqt nibqa' nappella li nieħdu l-prekawzjonijiet li jagħtuna l-awtoritajiet tas-saħħa minn żmien għal żmien u verament nistgħu ngħidu li pajjiżna huwa mudell ta' kif ġiet kontrollata l-pandemija minn aspett mediku, ekonomiku u il-fatt li ritornajna għan-normalità sħiħa. Rigward id-domanda tiegħek fejn jikkonċernaw l-allegati recordings ta' Melvin Toma, l-eks kummissarju, Lori Kutajjar, ma rridx immur għall-risposta li ngħid inħallu l-istituzzjonijiet jagħmlu xogħolhom u naqaf hemmhekk.
Jiena dik il-frażi nibda biha nħallu l-istituzzjonijiet jagħmlu xogħolhom, però bħala gvern ir-rwol tagħna mhuwiex li nindaħlu lill-istituzzjonijiet imma li naraw li l-istituzzjonijiet ikollhom lodda sħiħa biex jaħdmu u li nagħtu injezzjoni ta' fiduċja lill-istituzzjonijiet ta' pajjiżna li verament irriduhom jaħdmu. Aħna ma nitkellmux b'mod kosmetiku illi ngħidu l-istituzzjonijiet irriduhom jaħdmu u fil-verità ma nkunux irriduhom jaħdmu. Aħna nitkellmu b'mod konvint li l-istituzzjonijiet insaħħuhom u nħalluhom jagħmlu x-xogħol tagħhom. Dan mhux biss għax nemmnu li huwa hekk imma wkoll kellna l-aqwa konferma li l-istituzzjonijiet Ewropej qed jemmnu li dan hu gvern li jemmen fis-serjetà għal daqstant. Dwar il-każ partikolari li semmejt intina nistenna li jkun hemm serjetà sħiħa fil-proċeduri illi l-proċeduri legali li huma għaddejjin dwar dak il-każ bħalissa ikunu ikollhom fuqhom il-trasparenza sħiħa illi jixraq lill proċeduri legali inħallu lill-korp tal-Pulizija awtoritajiet oħrajn illi jagħmlu xogħolhom. Iva, jien għandi fiduċja fil-korp tal-Pulizija, għandi fiduċja fil-Kummissarju ġdid tal-Pulizija f'Angelo Gafà flimkien mat-tim tiegħu. Bħala gvern kommessi li jibqgħu jsiru riformi meħtieġa biex ikollna korp tal-Pulizija dejjem aktar b'saħħtu li jinvestiga, mhux biss jinvestiga ma meta jsib li hemm lok li jittieħdu proċeduri jieħu dak il-proċeduri wkoll. L-aħħar domanda dwar l-Avukat Ġenerali diġà esprimejt il-pożizzjoni tiegħi illi qegħdin nikkonsidraw ukoll li mhux neċessarjament fl-immedjat imma fil-futur, futur jista' jkun qarib ftit iktar lil hinn minn qarib, nikkonsidraw ukoll illi ikun hemm bidla fil-kariga, fil-persuna li tokkupa l-kariga tal-Avukat Ġenerali. Nirringrazzjakom. Massimo Costa Malta Today. Xtaqt insaqsi fuq punti naħseb il-Prim Ministru ġa misfuqu, però xtaqt nikkjarifika jekk dan il-pakkett, speċjalment il-parti li għandha xtaqsam mal-COVID Recovery Fund, jekk u se jinvolvi taxxi fuq is-settur finanzjarju Ewropew li jista' jkun ta' detriment tal-Malta. Ġifieri l-inkwiet kien li biex jinġabru dawn il-fondi jista' jkun hemm taxxi fuq il-financial services markets. Xtaqt nikkjarifika tal-punt. Nikkonferma li ma ġewx introdotti l-ebda taxxi ġodda biex jinġabru flejjes ħalli jagħmel tajjeb għal dan il-fond tal-kupu. Salmilkom, Prim Ministru Kinko Tajjar, Net News. Żewġ mistoqsijiet. Xtaqt insaqsi għaliex kif semmejt issa hemm bħal speċi regoli marbuta ma' s-saltna ta' dritt, però anke l-klima. Semmejt li tkellimt favur is-saltna ta' dritt f'pajjiżna, però ma nafx il-Gvern ser ikun qed jagħmel f'rigward tal-klima għaliex u appunt li daw diskussjonijiet semmew ukoll anke f'rigward ta' jekk il-budget jittieħed mill-pajjiż jew le. U mistoqsija oħra, l-EASO, l-European Asylum Support Office, ma nafx tistax tgħidli kemm mill-ammont li kiseb pajjiżna ser ikun qed jingħata l-EASO. Grazzi. Iva, fil-rigward tal-EASO diġà rajt kummenti li aħna ħadna ċifra biex nagħmlu inflation tal-ammont li rċiva pajjiżna. Assolutament mhuwiex minnu, aħna fl-eżerċizzju matematiku li għamilna rajna li l-parti allokata għall-EASO skont iċ-ċifri illi kellna tkun effettivament terz tal-ammont globali, jiġifieri dak it-terz li huwa mistenni li jintefa' f'Malta. Dan il-mod anke ta' kif ktibna l-istqarrija ħadnih b'serjetà kbira, konna trasparenti u fatwali wkoll għal daqstant dak li ġi rapportat aktar kmieni dalgħodu li bħal donnu kien hemm b'xi mod aħna din iċ-ċifra ħadniha fit-totalità tagħha assolutament mhuwiex minnu għaliex kieku ma ħadniex l-ammont ta' terz, l-ammont kien ikun kieku ħadna total 1,300 miljun. Aħna l-ammont illi huwa allokat għall-EASO huwa ta' madwar 400 miljun xeglen. F'dak l-ilma. Jiġifieri kieku tlajna għaċ-ċifra ta' 1,300 miljun. Nista' nserraħlek rasek illi ma kellniex naslu għal hemmhekk, żgur maħniex ta' hekk, l-ammont illi ġibna huwa l-ammont illi hu nifhem illi jidher illi huwa ambizzjuż iżejjed forsi fiċ-ċirkostanzi, irnexxilna nagħmluha. Forsi jidher li huwa ammont sabiħ iżejjed, irnexxilna naslu. Irnexxilna naslu għaliex ma qtajniex qalbna. Jekk issaqsini sal-ġimgħa li għaddiet kontx ottimist li naslu għal din is-somma ngħidlek li kelli dubji jiena stess. Iżda morna Brussell brieda b'saħħitha li ma naqtawx qalbna u li nġibu r-riżultati. U meta rajna mbagħad illi fil-bidu tad-diskussjonijiet mill-ewwel l-atteġġjament lejna kien wieħed pożittiv u mbagħad iktar għamilna l-kuraġġ illi
dak li forsi bdejna naraw li kien impossibbli li naslu għalih, bdejna naraw li fil-fatt kien possibbli bqajna għaddejjin sassijat bikri, il-negozjati tajjeb li nsemmi ftit dwar il-negozjati kif isiru. Mhumiex negozjati li tibda fid-9 u titlaq fil-5, huma negozjati li jibdew fil-ħodu, bituk il-ħin xi tibda fil-ħodu u jibqgħu għaddejjin madwar il-lejl, ġifieri torqod fuq siġġu jew torqod fuq putruna torqod sija satejn u tkompli għaddej. Dak huwa l-mod kif saru partikolarment fl-aħħar żewġ tiljieli fejn kienet make or break jekk naslu, ġifieri f'mument minnhom wasalna f'sitwazzjoni li l-Kunsill jieqaf jaġġorna mbagħad inkomplu f'data oħra li ma kienx magħrufa. Ma bejn il-mexxejja kollha ħadna din id-deċiżjoni ejja nieħdu ċans. Finali bqajna għaddejjin lejl u nar u ftit u mbagħad wieħed wasal għal pakkett finali. U bl-istess mod fejn hemm kriterji ta' klima, saltna ta' dritt, aħna kommessi nibqgħu naħdmu biex verament nagħmlu minn dan biex nieħdu issa fil-verità il-massimu minn dak li rnexxielna nakkwistaw. Glenn, xtaqtek tagħmel kumment dwar l-EASO wkoll jekk jogħġbok. Dwar l-allokazzjoni tal-EASO nista' nkun skiet ħafna wkoll. Il-metodoloġija li użajna bħala gvern biex ikkalkulajna il-figura tal-EASO kienet metodoloġija proposta mill-Kummissjoni Ewropea. Hemmhekk il-suġġeriment kien li wieħed jieħu proporzjon li indikajnieh fil-figuri li ġew ippubblikati tal-allokazzjoni globali li hemm immirata għall-EASO. U hija dik il-proporzjon li tiġi investita fil-pajjiż u li tiġġenera attività ekonomika fil-pajjiż innifsu. Jiġifieri nista' naċċertak li fil-figuri konna prudenti ħafna u hemm metodoloġija li hija proposta mill-istituzzjonijiet Ewropej ta' kif wieħed jagħmel dawn il-kalkoli. Kelly Peplo, One News, insellmilkom. L-ewwel net, Glenn, il-kontribuzzjoni attwali ta' Malta lejn l-Unjoni Ewropea. Meta nikkunsidraw illi jilna snin ngħidu illi Malta hija waħda mill-iktar ekonomiji li qegħdin jikbru fl-Unjoni Ewropea. Ġifieri l-kontribuzzjoni tagħna xi tfisser għall-Unjoni Ewropea. U Prim Ministru, għalfejn kien daqshekk kruċjali għall-Gvern li ma jiddependix fuq fondi li l-Kummissjoni Ewropea kienet se tagħti b'self lill-Istati Membri. Grazzi. ħanamel kumment Glenn, ħanamel statement, nixtieq li sakemm nibqa' Prim Ministru ta' dan il-pajjiż, pajjiżna jsir kontributur aktar milli riċevitur. Tista' tidher li hija anomalija, imma dik hija xewqa tiegħi. Jkun ifisser illi l-ekonomija ta' pajjiżna tibqa' tikber sakemm fil-verità aħna nkunu nistgħu nagħtu iktar minn dak li qed nirċievu. Hija ambizzjoni li mhijiex faċli li wieħed target li mhux faċli li wieħed jasal għalih. Il-faċli jkun li nibqgħu kif qegħdin illum sal-lum għadna minkejja għandna ekonomija b'saħħitha, għandna bilanċ b'saħħtu favorina, ġifieri qed nirċievu ferm aktar minn dak illi qegħdin nagħtu, ejja ħankomplu inkabru il-ġid f'pajjiżna, nkomplu nżidu l-impjiegi ta' kwalità, ħalli nkomplu niġġeneraw ġid f'dan il-pajjiż u iva nibqgħu mixin il-qudiem. Jiena konvint illi dak li għandna ġej qudiemna huwa żmien verament sabiħ. Jien ma nħares lejn dak li ġejt mistoqsi dwar tieni mewġa u jekk hux se nsakru u jekk hux se mmorru lura, jiena nħares il-qudiem. U nħares il-qudiem għaliex l-esperjenza ta' dawn is-sitt xhur għalmitni ħafna illi fl-aktar mumenti diffiċli ma kien hemm xejn laqatalna qalbna u kull deċiżjoni waħda wara waħda u ħadna deċiżjonijiet strateġiċi importanti f'pajjiżna f'dan l-aħħar sitt xhur. Dejjem irnexxilna nkunu fuq in-naħa tajba tad-deċiżjoni. U hekk beħsibna nibqgħu nkunu. U biex tagħmel hekk tkun impenjat u lest li taħdem, tkun ikkonċentrat, kollok viżjoni f'dak li qiegħed tagħmel, fuq kollox tkun tħobb li pajjiżek temmen fil-potenzjal tal-pajjiż, temmen fil-potenzjal tan-nies u għaldaqstant iva dik hija l-viżjoni tiegħi għall-pajjiż li nibqgħu naħdmu niġġeneraw il-ġid għan-nies tagħna. Rigward il-parti tal-RRF li titkellem dwar self kif tkellimna aktar qabel kemm Glenn kif ukoll jiena, għalkemm mhux qegħdin neskludu illi wieħed iħares lejh dak il-mekkaniżmu se jkollok numru sew ta' pajjiżi illi jikkunsidraw għaliex se jkun ifisser self brata baxxa ħafna ta' imax, sissa aħna bħala pajjiż maħniex qegħdin inħarsu lejn dak il-mekkaniżmu, qiegħed hemmhekk, qiegħed għad-disponibilità tagħna, però anke fl-istqarrija li ħriġna biss għamilna referenza għal dak l-ammont. Bekk aħna għadna fuq l-ammont fiżiku attwali tal-lokazzjonijiet illi jiena tajna dik il-parti mbagħad qiegħda hemmhekk jekk ma jkollniex bżonn illi mmorru għaliha tant l-aħjar. Skużi, Glenn? Dwar il-kontribuzzjonijiet, il-kontribuzzjonijiet li pajjiżna kien
ipproġettat li jħallas fl-2013 kienu ta' 500 miljun euro u dak li attwalment iħallas huwa ta' 700, insomma ta' madwar 740 miljun euro. Dan minħabba li ir-rata ta' tkabbir ekonomiku tagħna bħala pajjiż kienet qed tikber b'rata aktar maġla mill-medja Ewropea. Xtaqt nagħmel ukoll punt dwar il-mekkaniżmu tal-RRF li semma il-Prim Ministru dwar is-self. Il-pajjiżi li l-iktar kienu qed jisħu dwar dan is-self mill-RRF huma l-pajjiżi li minħabba l-pożizzjoni fiskali tagħhom, jiġifieri id-djun eċċessivi li jkollhom meta jmorru biex jisselfu fuq is-swieq, anke minħabba li ma jkollhomx pereżempju AAA rating mal-credit agencies, il-prezz tas-self tagħhom ikun ħafna iktar għoli fil-prezz tiegħu. Allura kien hemm bżonn dan il-mekkaniżmu li l-Kummissjoni tissellef bit-AAA rating u ssellef lura lill-Istati membri brati ta' interessi li jkunu aktar baxxi. Il-credit rating ta' pajjiżna naħseb li huwa f'pożizzjoni aħjar minn ta' dawn il-pajjiżi li jista' jkun ikollhom bżonn dan is-self. Innomina persuna li hija ta' sapport għalik u għajdilha grazzi biċ-ċans li trebbaħa weekend break f'lukanda ewlenija f'pajjiżna. U int tista' tirbaħ voucher ta' 50 euro għal-ikla. Ibatilna SMS fuq 5061 5012 bl-isem u l-kunjom ta' min tixtieq tinnomina. Għal aktar dettall idħol fuq is-sit one.com.mt. Inizjattiva ta' One bis-sapport ta' Visit Malta.